Il-proġett fuq l-art tal-ITS se jerġa' jiġi ppreżentat b'xi tibdil dan ħabbru l-Grupp DB permezz ta' stqarrija mill-Kap Eżekuttiv Arthur Gauci. Dan il-proġett b'isem ta' City Center jinkludi lukanda ġdida u torri ta' 37 solar li kellu jitwaqqaf ħesrem wara li l-qorti konkludiet li kien hemm konflitt ta' interess minn wieħed mill-membri tal-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar. Dan għaliex Matthew Paċi li kien fil-bord dakinhar tad-deċiżjoni jaħdem ma' kumpanija fis-settur tal-beħ tal-proprjetà. Il-qorti qalet li Paċi kellu jirrikuża ruħu milli jipparteċipa fil-bord fir-rigward ta' dan l-iżvilupp xi ħaġa li m'għamilx. L-applikazzjoni għal permess ta' żvilupp issa qed tiġi attivata mill-ġdid bil-grupp DB8 li se jippreżenta pjan li se jkollu xi tibdil u ridimensjoni minn dak approvat oriġinarjament. Il-grupp ma speċifikax se jkun dan it-tibdil. Il-proġett oriġinali kien irċieva xejn anqas minn 4500 oġġezzjoni. Il-grupp DB insista li d-deċiżjoni riċenti li ħarġet mill-qorti bl-ebda mod ma appuntat lejhom jew lejn il-proġett innifsu, għalhekk se jibqgħu għaddejjin b'dan il-proġett fuq l-art tal-ITS b'mod miftuħ u b'determinazzjoni. Il-grupp iċċara wkoll li sa mit-tnedija tal-proġett dejjem kienu segwiti l-liġijiet u l-proċeduri applikabbli u li l-grupp se jibqa' jagħmel dan. L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali għadu qed jinvestiga l-mod kif il-Gvern għadda lil privat din l-art li tinsab fuq sit ewlieni bejn San Ġiljan u Pembroke.